Illum qed jopponu għal żvilupp ta' Università fiż-Żonqor il-Ghajn. Dan fil-waqt li 13-il sena ilu identifikaw iż-Żonqor bħala sit potenzjali għal miżbla. Żvelat dan il-Gazzetta t-Torċa li żied li l-iżvilupp ippjanat minn Gvern Nazzjonalista fl-2002 kien ta' 144,000 metru kwadru, jiġifieri 54,000 metru kwadru ikbar mill-iżvilupp propost tal-Università. Dan is-sit maħsub għall-landfill biex jakkomoda anke skart perikoluż u jew ċentru ta' skart goff kien jinsab biss 100 metru bogħod miż-żona residenzjali. Ittra minbgħuta mill-Ministru responsabbli ta' dak iż-żmien, Francis Dimek, tikkonferma kif dan is-sit kien wieħed minn 6 proposti, 3 minnhom f'Marsa Skala. Bit-tnejn l-oħra ikunu f'Wiet it-Siju u f'Tamarju f'San Tumas, mhux wisq bogħod mill-Bajja. Min-naħa l-oħra l-Gazzetta kulħadd tistaqsi dwar il-kredibilità tal-Partit Nazzjonalista dwar art barra miż-żona tal-iżvilupp. Dan hekk kif il-Gazzetta nnutat kif fl-2006 2,800,000 metru kwadru ta' art ODZ iddaħlu fiż-żona ta' żvilupp. Dan meta l-mepa kienet innutat li l-art ta' żvilupp disponibbli kienet takkomoda ferm iktar mill-bżonnijiet residenzjali sas-sena 2020. Il-Ministru ta' dak iż-żmien responsabbli mill-mepa George Pulicino li kien mexxa dan l-eżerċizzju kien ftaħar b'din id-deċiżjoni u sostna li l-Gvern ħareġ brasu mollija. Din id-deċiżjoni fissret li bekk f'dawn iż-żoni fart madwar id-daqs ta' siġġiew ikollu seta' jsir żvilupp spekulattiv u mhux biss bini relatat ma' edukazzjoni jew saħħa. Postijiet li llum jinkludu fihom diversi supermarkets tal-Lidl, Maltigas, Polygas u partijiet minn Smart City. Smart City li l-art tagħha imbiegħed bi prezz baxx u bi klawżola li l-ispekulaturi jagħmlu li jridu bl-art.